L-użem tal-Missil, tal-eventi tal-Spiritu Santu għamen. Mulej ringrazzjawk li daħalna tal-Misteru kbir, li huwa l-Misteru tal-Preżenza tiegħek. Il-Preżenza tiegħek mulej li mhix faċli li nesperjenzaw fil-ħajja tagħna. Aħna li aħna bnedmin wisq konkreti u rridu l-affarijiet li nħassu b'idejna u jidru b'għajnejna ċar, allura għandu diffikultà li morru lil minn dak li huwa konkret. Imma titfana f'mixja li daħħalna din l-esperjenza li bil-mod titrasformana. Għalhekk nitolbu mulej li tgħinna nifhmu din ir-realtà ta' dan il-misteru mingħajr ma nibżgħu. U nkunu lesti li nħallu lilek titrasformana, tiddilna, tkabbarna, tmexxina. Amen. Tajjeb, mela l-bira għadna xejn mala l-argument tal-mejla. L-bira għadna l-mejla Ġesu biex jirnexxielu ma nafx irtux il-punt, ma nafx għamil fassitu, ma kważi kull ma għand il-bira huwa biex jirnexxielu Ġesu jkabbar il-mejla kiser il-liġi. Ma din toqgħod bil-eżatt, u tagħmel kollox eżatt, u timxi eżatt ma kif suppost għamlu tfal sa' 8 snin, 9, 10, daħlu il-primarju. Sa' dik dawn kifa, jgħidilhom jimxu bil-najr, jgħidu kustom tfal, ġeli nisbaħħom hawnhekk. Le, għarflek il-mis sa' tarġan, sa' l-ewwel tarġan nizlu għax li sa' tarġan. U tgħod tajjaqtu, għedlu sa' tarġan għarflek. It-tfal għadhom is-sens ta' ċarta l-eżattezza it-tfal. Imma tfal infantili għamlu hekk. Il-kbar li jibqgħu infantili ġieli jibqgħu jagħmlu ukoll. Jiena ħafna kbar infantili biżżejjed li joqogħdu attenti li sal-aħħar tarġa ma jinżlux tarġa l-oħra għax kemm il-darba kont tkun fuq television u ġgħid ċempel jgħid fader jekk nagħmel hekk tajjeb dnub. Ħasbu l-fadar karriġa l-iva jew le, għal-fadar għadmu jizala iva għasli. Għallu għen ġermet najdilom xaħġa bħal prova għara. Le. Għalix forse naħdu, biex forse naħdu xaħġa ħazina. Prova. Il-ħazin jgħamil, għasit tajjeb. Probabli jgħamil aktar bil-maħluk. Il-tajjeb jgħamil ħafna nqas minn ħazin. Il-tajjeb għalik fejnint. Għax tajba. Il-ħazin li daħlek fi-krizi, il-ħazin iġelek saqsi ħafna. U dak jkabrek. Ma jkabrekx li inti tistaqsi l-fader kar u fader kar dik ir-risposta, dak ma jkabrekx. Imma aħna fl-drabi fil-fidi ħafna nies Maltin illum, f'dari illum fil-fidi huma fatili fuq dan il-livell. Irridu risposta ċara għall-mistoqsija li għandna f'moħħna. U naħsbu li għandna jkollna l-mistoqsija f'moħħna jiena tkun taf fejn jien. Tkun taf fejn int mhix eżattament dak li għadha jitlob minnek. Tkun taf fejn int għandu bnejn kull ma jagħmel tkun taf fejn int iġelek ma tiċċaqlaqx u tibqa' fejn int u ma tagħmel ebda mixja. U jiena kontinwament nara Ġesu joħodna f'avventura ta' mixja diffiċli. U diffiċli mhux għax tielek telab kultant ukoll, imma diffiċli għax ma tafx sew ċert fejn itsejra, fejn wasalt, fejn titmur, ma tafx. U allura din inċertezza u inċertezza ħafna qawwija. Imma illum rrid insemmi ftit għal xagħda se nkomplu fuq dak li għandu ġiegħek iktar ta' il-mod, imma illum rrid nieqaf ftit mod partikolari fuq din il-preżenza ta' Alla, il-preżenza reali għandna singula ta' Alla. Jiena ħajti kollha emment li fl-Ewkaristija, fil-ħobs u l-inbit,
fl-Ewkaristija fil-Qudisa hemm preżenza reali ta' Kristu dejjem hemm. Bħala Kattoliku hemmilna u dejjem żammejt magħha, ma kellix problema nżomm magħha. Imma xorta għaddiema, imma hemm iktar minn hekk. Imma ta' mhux magic. Għafti waħseb x'inhu magic. X'inhu magic? Magic li tgħidel ma' boss. U tfajl roman sa' ta' fiġa ġilem ma' ta' tfajl ġilem ta' fiġa u d-dimur, xjosti zaħir. Għana biex għajdi, għana biex għajdi ġobs. U il-manna. Imma fattu l-konsegrazzjoni magic. Issa hemm realtà differenti. Issa qablet qabsa fil-ħin, fl-imaħin. Taf kemm diskutejna affarijiet fuq dan, nbala jilkom fuq il-ħaġa llum. Kemm diskutejna, imma fl-imaħin eżatt il-ħoss il-paxħoss. Fil-meta jgħid dan il-ġismi, meta jpoġġi deħ u jgħid l-Ispiritu tagħna jinżel fuqu, meta jispiċċa l-aħħar sentenza bil-fusta tal-fusto, jew qabel. Meta eżatt. Jaħseb x'moħħana. U kważi ma naħossu hekk għabbiku ta' għandna sekli sħaħ, iktar mis-sekli illi għandu Notre Dame sieħ. Is-salaħa tal-mira, ġibbew għedna nipaxxu għamek Notre Dame, il-katedral ta' Notre Dame din għed inħabba. Iktar minn id-dam u dolna niddiskutu, u bqajna niddiskutu, u għadna niddiskutu il-realtà eżatta ta' dan il-mister. Mhix ħaġa maġika. Alla dejjem preżenti reali. Kultant dispeċini li għandna tappella fil-kappella nżommu s-sakrament. Għandu ħafna raġunijiet ta' ma jistakarni tifel żgħira u tajni mur il-klisja għandhom. U d-dar fis-sabba s-saċifra. U bil-qeda kontojni s-saċifra. U jiena bil-passiġġar barra minn nafx kien ma nistax nifhem. Nibur, emmek, il-prezent, mela ġisu għabtar prezenti li xintina xintina għura. Mela l-lejsti ġan għasab il-bicċiri. Mela għekka u percentax sajru għek percentax kbir. Mela tibda t-raġuna. U t-raġuna t-għal il-defen. U tibda il-bot. U tibda il-bot. U z-zazattani l-profili fuqa. U għandhom raġun. Għandhom raġun biex ibijaw. Biex naħob naqbel mażaza ma' kultant ħabda drabi jirraġunaw ħafna aktar minna billi jirraġunaw inqas minna. Billi għodux jirraġunaw ħafna. Għaliex jgħam imorru għal dak li hu konkret u dak li hu esperjenza. Alla dejjem kien preżenti u l-preżenza reali aħna ngħidu l-inkarnazzjoni. L-inkarnazzjoni Alla ħa il-laħam. Dan il-laħam Alla sħiħ. Biex għed t-tkelmu, imma dan misteru tal-inkarnazzjoni kien ilu jeżisti għal ħafna teoloġi, ma Alla ħalaq id-dinja u għal tkun ix-xemx. Ħadkun il-qamar, ħajkun il-kwiekeb, ħadkun il-baħar, ħadkun l-art, ħajkun l-animali, ħajkun is-siġar, ħajkunu l-ħut. Meta Alla ħalaq, Alla wara kien il-nifsu. San Paolo jgħid li huwa possibbli ma ndunawx Alla li jeżisti. Il-ħodd il-biss biżżejjed il-postu għalhekk. L-inkarnazzjoni xi ħaġa konklużjoni loġika mill-ħolqien innifsu għal ġisem li twieled fil-25 aħna għandu ta' Diċembru dikinhar twieled fl-4 għal ġisem ta' Ġesu għal ġisem ta' Kristu li hu l-wieħed waħda minna. Interessanti ħafna. Fl-istorja tal-Knisja 2000 sena għalhekk. L-ewwel 1000 sena kienu jużaw termini bil-maqlub kif użaw aħna. Aħna nitkellmu dwar il-preżenza reali ta' Ġesu fl-Ewkaristija u nitkellmu dwar il-preżenza mistika ta' Ġesu fil-poplu tiegħu. L-ewwel 1000 sena kien jagħmluha bil-maqlub. Il-preżenza mistika ta' Ġesu fl-Ewkaristja u l-preżenza reali ta' Ġesu fil-komunità. Il-bnihom mis-sekli.
L-ewwel sena kien sena inqelbu b'eżatt bil-maqlub. Il-preżenza, l-inkarnazzjoni ta' Alla fik, fil-poplu ta' Alla li qiegħed jiċċelebra, fil-poplu ta' Alla li qiegħed flimkien, jitlob jew mhux, fil-poplu ta' Alla fil-preżenza ta' din il-komunità ta' Alla. Hekk jisegwu b'dan għall-frott tax-xogħol il-ħobs u l-inbit. Illi anke fih għandna nafu din il-preżenza ta' Alla. Jiġifieri il-mistoqsija l-mistoqsija tiegħi lejla tkun hemm possibilità biss bejn il-preżenza ta' Alla. Possibilità biss hemm ġew biss fejn hemm il-preżenza ta' Alla. U aħna Knisja għandha x-xogħol tagħha bil-mod il-mod, forsi għandha bżonn 4 sekli oħra, mhux 2 oħra, 4 sekli oħra. Sakemm tibda bil-mod il-mod tiskopri li dak li jiċċelebra f'post wieħed fuq dan l-altar, tiċċelebra flimkien. Għax tiskopri li hemm ikbar, hemm xi ħaġa isbaħ u ikbar minn hekk. Għal x'inhi l-preżenza ta' Alla? Xi postijiet nimxu hawnhekk x'inhi l-preżenza ta' Alla? Il-preżenza ta' Alla fir-realtà hija dik li qed toħloq relazzjoni. Jiena l-affarijiet ġew fil-Knisja, iż-żgħar, primarju sekundarja, u t-teachers ħajja minnhom. U jitluhom ġew jiena nemmen jew hekk preżenza reali. Ma tagħna nebda differenza għal kull wieħed minn narjahom ġew. Illi ma tagħna interess jirrelata mal-preżenza. Jekk inti ma tibda interess tirrelata mal-preżenza, il-preżenza reali hi reali xi mhux vera. Preżenza reali hija reali, ma inti toħloq relazzjoni, xi ħaġa konkreta. Naf bija u l-ġerija. Mhix kunċett astratt, xi ħaġa astratta fl-arja. U Ġesu ma jridniex nidħlu għalija il-preżenza reali li ngħidu iva fimt. Aħna ngħidu meta nitqalbu it-tfal għalhekk qalbinhom, meta t-tfal jagħmlu liġi ta' Knisja. Għaliex qed tifel snin hija 6 snin u nofs kemm proġett. Għaliex il-dejjem naqsu il-mikrofon, dejjem kellha għal kont titellem. Allura dejjem għandhom jitkellmu. Dak-tifel ta' 5 snin u nofs kont ngħid nafhom il-differenza bejn l-ikel ieħor, il-ħobs ta' kull mejda u l-ostja. Ma nafx apprendix ostja differenti. Fis-sens li kollha niklu l-osti, għandhom tixjor bħal l-osti, sibu. Jekk ma tissolji kollha nqogħdu nixru l-biċċiet tal-osti, u kħad farħalli xi osti. Imma salbi għaw flut għal differenza bejn l-għamma li kif tillejla li jafut tal-għalli kien ċaħat ħarru ftajma. Dokta, kollha mill-osti, kosbu jina differenza. Għasib njaf jgħamil differenza mentali, allura t-tifel għand mistejk għeddim raġunajna. Imma ġiswat maħal, ifmuni da, ifmu għadi il-prezenza, ifmuha. Ġiswat għaxħaj, ifruvawa, provawa, provaw li jem prezenti, jow, u l-ħarsu leja, s-għem tifmuha sew. Ma jgħenċek Ġesu. Aspet, argumentaw fuqa, argumentaw s-sekki kollha. Argumentaw s-għem toħorġu bl-aħjar tali. Ma jgħenċek Ġesu. Għana jibqaw xejn Ġesu, u tafu xejn Ġesu. Kulu u xarru. Ta' sekk Hu u kul u xarru. U meta tiħor u tiħor, waqt li jgħak tiħor għandek biċċa xogħol matul ħajtek kollha, jekk jienx il-kamera f'darba għandek saħħa bżonn titqarreb darba. Imma jekk bżonn titqarreb kuljum ikollok ħadd at-least għal xiex. Għax għadni ma fimx dak li Agustin jgħid, li jiena nsir dak li niekol.
Kem baqalix perswadini għaw fuq dal-moħti għaj mħarbat li għandi għaw fuq biex t-perswadi li jena sir Ġesu Kristu għalix kif bieċostja. Kem baqali biex nasal semmek. Imma sal-tibsina kena, intom issiru u jew intom fil-fatt dak li għattilu. Intom dak li tilu. Allora għaddajna ħafna snin, segħi, nargumentaw dak li kont qed ngħid kif jew jekk isir x'ħobbs għax forsi Assis waqt li qiegħed jitkellem dak l-argumenti jew argumenti għażu sanfaltilkom moħħkom u tembord biex ngħidulkom l-argumenti kollha li jgħidu affarijiet bħal biex nista' jkun il-Assis waqt qed jgħid il-kliem ma kellux intenzjoni. U jekk kellux intenzjoni jista' jkun ma sarx ħobbs. Il-ħobbs ma sarx ġisem u l-inbit forsi sar għax kellu intenzjoni. Ma fejn? Kien hemm Assis magħruf ħafna hawnhekk ir-Rabat kien skruplus ħafna. Qabel eżatt ma jibda konsagrazzjoni kien jibgħat l-abbati joħroġ barra mill-bib biex jiċċekkja tara l-post ġaddej tal-forn tal-ħobbs. Tal-ħobbs, tal-form, ġaddej, ma jmux jgħaddi eżatta kħin li għaj dan ġismi, u jisiru ħobbs kol jisiru għal-Karsnija. Il-skrupu ta' snek. Imma, titqux dan. Titqux, komplikajna nies fuq għal-affarijiet. Għax ma nemminx eżatt li sar, u kif sar, u x'kien sar, u meta sar, u min għala, u jekk il-Assis kellux, allora bħal-bħal, ma t-kien u minni, ma jħax u għed l-Assis. Issa sew. Allura ħloqna mentalità li il-sakramenti mhumiex jiddependu minn min jagħmilhom, imma jiddependu mill-qawwa effikaċi ta' ħaddieħ li hemm fil. Allura ġejna ngħidu ma x'jiġri eżattament minn dan il-ħobbs illi jsir Ewkaristija. Allura għadna ejjew niffintaw kelma ġdida. Ejjew niffintaw kelma ġdida. Tajb ora jekk nixtieq transubstanzazzjoni. Di tiskrivi x'ġara eżatt transubstanzazzjoni. Jiġri nexxieli nbiddel is-sustanza mingħajr ma neħħi t-toma tal-ħobbs u tal-inbit imma fir-realtà s-sustanza tal-biża ma qatx inbit għalkemm titqattija bil-inbit ma tibqax ħobbs. Jew toma ta' xejn xi nafsi toma ta' xejn toma. Tiġi tfal toma ta' jkun ma fejn toma ta' xejn ma nistax nifhem għalfejn tat-tfal li jiġu jisibu l-ossi ġew. Imma toma ta' xejn, anyway, imma tal-fnissek tal-argumenta fuq dan il-livell. Jew kellha ovvjament il-kelma ta' nafuha komuni, il-konsagrazzjoni, il-konsakra, issir sabru, dak li kien hemm sar sabru. Li kieku Alla jħares ma jaranix sabru. U hemm xi ħadd hemm barra jew xi ħaġa hemm barra illi mhijiex sabra għal Alla. U għalhekk ma jenix il-fan li għanna tabernatu, ma nasibx li għanna ħafna l-inna l-kattoliċi fil-mod ta' kif nafli ħafna nies għamlu esperienza enormi, profonda u mistika għoddim l-Eukaristija. Ta' bċaq minnega li kimma menix fil-fili tal-bixja tagħna ħafna modi oħrajn. Ma għamilna din l-Eukaristija għalija t-sejjaħ xorta qatt maġiku. Li t-tanna fiħa, kalla biex kattolika. Jekk inti kattoliku, il-termen illi hemmhekk ġurnat-tabernaklu għaxina konsagrajtu għal-ħadd li għadda, hemm ċeru, hemm il-preżenza ta' Alla f'Kolostja u f'daqqa fil-kien u f'biċċa waħda u biċċa żgħira, ġumma bejn argumentaw, u jektuħu nofsa u taktuħu biċċa sħiħa, u minn ħabbiċċa għax nofsi il-jirna nagħtaw ma mhux minn dejjem ta' nofsi. Għamil ħobs, ħobs. Anka li għamil ħosti, pratika għamil ġodra għabrikom bil-ħobs, għatta li ġit, u
frak itiru, ġebu xi taqfarka, ftakar darba kont fontri u kont sejjer għall-eżami tat-Taljani bil-kien. U niftakar kont nisma' quddies it-Taljani homeless. Għamort nisma' quddies għal l-eżami. U tant ma tantx sew, u tant qasbir li waqt il-quddies fil-quddies għal kont itqarbel, jiena miżal il-qiegħda rajt ma nitħares li hija vera wiċċ strana. Ma taqx li wara dak il-eżami għalli ma niftakar il-fonti li ġiet 13. U kont offra l-bank, il-mars, għana funerali fil-għod. U kont mżefur, kont il-mara ħarġet lejja. Mbagħad wara għalli, kont tabjat karti, boj, kont tabjat karti. Biex il-bosat, u għal-karti, lejja, bum, għaj malat. Ħasni ħazin, u mbagħad ċewa liġġew, u ma niftakar xejn, għalli offra l-għeddi. U rasni għalli għal-sliħa. U għaġabu l-qabbina, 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 يعني اسمها الصغير naġeb Suppost għana maħt naġeb ma' kull qatra li qatret ma' kull triq tal-kalfari u jaħseb njafex xie kada realizzaw ġisu ġamel biex jgħalli immaħna nemlu eżattament f'din il-ħagġa, f'din il-prezenza u għamminija xaħġa li t-temmen fija kella tixtajjeb. Flokka l-għadija xaħġu li iktar importanti, li ħajtkellem dwar issa. Minflok il-fatt li aħna għadna dinja esperjenza. Illi lilek, bidlek, titrasformak. Dik li suppost għandilna, illi dan mhux għadmaġu bil-demen ma' esperjenza ta' trasformazzjoni personali. Min iġi l-qoddis li għajna għad, tafu għal-mantra tiegħi, jew il-brainwashing tiegħi, dejjem nafuq, dejjem ngħidilhom nies jekk ħadħorġu minn hawn ġew eżatt kif tħalltu xi li ġejtu tagħmlu. X'ċenka? Tisma' qoddis il-ħadd ġew l-inferm. Tiġix x'għad l-inferm u mhux ħadd ma għalfej ġejt, jek inti ġejt, biex termini għonek fil-ġusta li jinti tlajt għarbek kien hemm vera ġusta. Imma ma nix nekab differenza. Stabili ġusta kun nekab differenza. X'in l-importanza preżenza reali ta' Ġesu Kristu? Jekk lilek, il-preżenza reali ma tagħmellek assolutament xejn. Għajna nbidlu l-ħobs minn ma bdejna bidlu n-nies. Għal ħafna u ħafna sekli. Enna xinna bidlu l-ħobs. Anzi, teologu jgħid il-ħobs kapaċi għal iva l-Alla ħafna aktar minn kemm jien u għed kapaċi għal iva għal-prezenza tiegħu. Il-ħobs kapaċi għal iva l-Alla u jiġbru il-prezenza tal-Alla imma jien għandi problema kbira biex jinnexxiri ngħid iva lill-Alla. Allura aħna farħanin li rnexxilna kif nbidlu l-ħobs u nbidlu l-bit fil-ġisem quddiem tal-mej imma ma għallimniex li tagħmel il-bidla fil-preżenza jew titrasforma meta inti tidħol ukoll fil-preżenza ta' Alla. Għalhekk il-preżenza reali hija dottrina imma fidali mikom, kif tkun prezenti vera fil-prezenza tal-Alla? Għacċanta li, kontu zaħ, t-preparaw qalbi, t-preparaw għal-Eukaristija, jew t-preparaw għal-Krismu kol. Xaħat għalmek lilek kif tkun prezenti fil-prezenza tal-Alla. Kellek xaħat jgħamil lilek you're very, very lucky. Jiena ħafna għamili, għannas formazzjoni ta' 7 snin, sakemm sirt saċerdot, ma kien hemm il-fasi, jew assistenza, jew xi ħaġa, jew suġġett, jew fl-iskola, fl-università, li tallimna kif inkunu preżenti għall-preżenza ta' Alla, kif inħallu għad il-preżenza ta' Alla tagħmel differenza f'ħajjitna.
Imma huwa biss meta inti kapaċi tkun preżenti għaliha l-esperjenza għad il-preżenza reali. That's it is. M'hemmx mod ieħor. L-argument l-oħra ma tantx jagħmel sens. L-esperjenza tal-preżenza ta' Alla fl-Ewkaristija hija laqgħa tal-qalb. Fil-qalb hija jiena the inner me, the deepest me, dak li huwa jien vera, aħna ġejna nużaw kelma qalb. Hija l-laqgħa tal-qalb tiegħi ma' Alla. Ta' qalbi tkun kapaċi taf tidħol fil-preżenza. Imbagħad fl-Ewkaristija issir vera preżenza permezz tal-preżenza tiegħek. Il-billi nagħmel li preżenti vera, jiena ma tħarġx fil-preżenza ta' Alla. Il-preżenza ta' Ġesu fl-Ewkaristija ssir vera preżenza, ma jiena f'noqgħod tkun preżenti għaliha. Dik biss tagħmel vera preżenti. Imma ontoloġikament, imma dak li filosofiku tqil, imma l-preżenza dejjem kienet, kulli dejjem kienet, anke kif siġilna barra, anke dirġebla, kemm di tagħmel dirġebla, u kemm di hemm il-preżenza tagħha. U jekk taf tkun preżenti għaliha, tista' tkun esperjenza profonda daqs jew iktar il-preżenza tagħha fl-Ewkaristija. Jekk jien naf nkun preżenti għal xi ħaġa bħal dik. Hija l-esperjenza ta' din l-altana li nitlu fiha. L-Ewkaristija rridu nimxu l-Ewkaristija bħala Ewkaristija issa bħala qarbina, eċetera. L-Ewkaristija hija rridu nimxu minn kliem, minn ħsieb, minn raġunar, minn argumenti u mmorru għal dak il-post fejn m'għandniex għalfejn nitkellmu. Ma nafx għalfejn ngħidu xejn, m'għandniex għalfejn nargumentaw xejn. Imma sempliċement ikunu preżenti għal dan il-misteru kbir. Sempliċement noqogħdu hemm. Nomodu bil-mod. Tiftakru kemm għajtu magħna? Ma mmorx nikdmu l-ostja. Tilfurna is-sens kollu ta' xejn Ewkaristija. Meta lilna għandna qara ma tibdilx l-ostja li se jkun twel, jiena nibża ma mhux naħi dima għax tifel żgħir mhux dima baħar żgħir nisfax. Imma dik li se tkellim tkun żgħir. Kull qalbina kienet twerwira kienet. Nibżel dak il-qalba. Għanx nibżel ma mmurx noqgħod attendi u nbattaħilek bas-saqaf u mbagħad biżin għadu jagħmulna kif jirnexxielek taqlaqha billi ġib tarrieq. Ħalli tkun tista' taqlaqha aħjar. Għax naħseb jagħmulna tal-affarijiet xiri takara miskina l-megħi ma sata nagħmel ħaġa biex ikun ċerti ma taħħax il-bersinek stess. Għax il-bersinek nabi, sabal kjer. Tarax, ma tarax. Imma, nasra jesar il-muħtana, għara sa fejjesar il-muħtana. Mux tal-li suppost miex ostjali l-inħal, li suppost hija ħobsa għazmu, ħobs ibes, illi id-dur tommodu biex ġibu zeraw, u tuqot ennek, tenzel bil-era, posto, u tuqot tommot. Smeċ laċ fis. Imma tuqot tommot, bil-mod, tommot sena. U jinti dak il-moment, inti tidħol din il-preżenza u f'din il-preżenza trasforma ruħek għax temmen li inti qed tiekol u qed issir dak li tiekol, eċetera. So, fil-likla, ekku, wasalna kważi spiċċajnija bil-paġna wkoll. F'din likla tal-ħobs u l-ħbib qed tagħmel ovvjament tibża li tikdem l-ostja, int suppost toqgħod hemm tomot il-ħobs u t-tiem l-inbit jkun f'xi komunità
fejn il-bitu kol jaqsimu il-fader ma jkunx xaħħiħ ħafna u jgħati il-bitu kulħadd, bħal kan. Semmit hija l-batini kien dejjem kelli jistabaqlu jgħaddis. Għaliex jien fil-ħodu, fil-għina fil-ħodu, għamel il-bit bizzejt, ma' bit, għala fil-għaxika, għek ma' jitterjax. Ħalli għal-intihda, l-ordin, xjuħuma, di jodda il-kalli jġidu, mill-da, għek tiħdu jġiduhuma, di il-tijem li għan fil-qoddisti għaj, ħafna drabiex, u bat għal ħafna, għal ħafna, u għu fil bizzejt. Għallura imma, imma fil-qoddisti għaj, ma suppost għal-tijem. Jgħidem, tomot il-ħobs, il-tijem, il-bit, tmaxtar il-misteru. Għanna kena sabija l-mani. Tmaxtar il-misteru. Sakemm xi ġurnata ta' sal biex tifhem li inti qed issir dak il-qed. Allora, diġi jekk bas l-aħħar nafdaw, jinexxielna nafdaw u naċċettaw. Dak li dejjem konna, għana dejjem konna il-ġisem vera ta' Ġesu Kristu. Jien ma nemmenx, nitqarreb kuljum ma nemmenx li jiena l-ġisem vera ta' Ġesu. Imma dejjem kont il-ġisem vera ta' Ġesu. X'nemmen jien, x'nifhem jien, x'nirraġuna jien, x'naċċetta jien, għafu fuq dal-biċċa sajja għandina fuq, ma mhix differenza. Fanna l-prezenza ta' Alla, kif għadej l-prezenza ta' Alla, kif ma nirrealitax ma' xejn. Xorta la sekkiħor waqjent dejjem il-prezenza ta' Alla, jew int dejjem il-ġisem mistiku ta' Ġesu, int dejjem il-ġisem vera ta' Ġesu Kristu, anke jekk ma tifhimx. Aħna dan il-ġisem aħna kull ma jieħor jemmen barra. Anke jgħallu qatt ma fehem għax jista' jkun musulman, u jista' jkun ludi, u jista' jkun pagan, u jista' jkun buddist, etc. Ukoll. Naħseb li kieku bħala sara m'għandniex l-Ewkaristija, kieku kollha nifrintaw xi ħaġa simili ħadd il-fors. Għax din hija l-iskar ħaġa importanti. Nipprova nkun tal-qasir għandi tieni parti. Ħana ġeraferi għal-axħar kena tal-għud. ħana eżattament xieġi kull-għudisa, meta għana s-sejda għal-Palestina kull-għudisa. Xieġi eżattament. U tajja li għadna s-tifu għara zaħira fuq għani. Fl-axħar ikla Ġesu użad il-mikla l-udija, mikla tal-għud li użad għal-ikla, għadna ġisbinifa ħafna bravi. Ġesu tana xnaqlu, tana rituali. Xu għal rituali? Tana ritual sadru għal-komunità tiegħu illi ġor fiha l-messaġġ prinċipali u aħħari. U għalhekk għandna nirrepetuh sa ma jerġa' jiġi. Nibqgħu nirrepetuh sa ma jerġa' jiġi. Għalfejn? Għax il-messaġġ għandu bil-mod jiġi aċċettat sakemm ħanitkellem b'mod mistiku jew kellha b'mod bibliku. Nużam ftit tal-ġdid Testament. Sakemm l-arusa, hekk jipoġġija, sakemm l-arusa tkun lesta għall-arus fit-tix tagħhom. Għalhekk għandna bil-mod ikun nirrepetu, sakemm l-umanità kollha tifhem tirrealizza li hi l-arusa ta' Ġesu Kristu. L-umanità. San Paolo kważi jazzarda li jgħid il-ħolli kollu jokrob għal il-ħodin jgħid, il-ġebla wkoll, mhux il-bniedem għax ikher raġuna, il-ġebla wkoll tokkrob għal din ir-realtà mistika tal-mod li Ġesu daħal fl-istorja tagħna. Il-festa ta' Tiex hija ħafna simbolu li Ġesu ħafna drabi Ġesu stess. Il-festa ta' Tiex. Mbagħad anke San Juan l-ewwel miracolo sinjal ikun festa ta' Tiex, jibda festa. Il-racconto Eucaristico fil-Qudisa mill-Latti u l-Kliem għandu erba' aspetti prinċipali. U se kienu ftit dawn l-erba' aspetti prinċipali li aħna nimitaw ngħixuhom. Forsi hija ħafna stramba, just to know about it.
illi il-kliem li aħna nżaw fil-konsagrazzjoni. Il-kliem hemm 5 postijiet li jirrakkontaw li kienu ma' konsagrazzjoni. Leġa' 4 postijiet. Għalkemm San Ġwan jirrakkonta b'xi mod jirrakkonta wkoll meta jitrasforma l-ħobs u jitkellem dwar l-Eukaristija, jkollu ġismi, jkollu l-ħajja ta' dejjem, eċetera. U juża l-istess verbi wkoll, ħarġu suħal ħobs, qasbu, radd il-ħajr u tawulhom. Juża dejjem l-istess verbi li tintuża anke fl-Eukaristija f'San Ġwan. Imma għandna erba' partijiet oħra li nużaw tnejn minnhom li nużawhom, aħna fl-Eukaristija nużawhom bil-kliem eżatt tiegħu. Hija dik dak ta' San Luqa li naraw l-Evanġelu tas-sena u dik u dak ta' San Pawlu. U dawk kienu żewġ nies li kitbu huma żgur il-kitbi kollha li għandna u għandna dawn Ġesus. Għandna kien hemm, għas kienu hemm żgur għal-inqas. Ma kinux qas preżenti meta saret l-ewwel Eukaristija. U allura għandna dawn l-erba' aspetti prinċipali. Kena fuqhom u nagħmlu. Nima ħaġa li tagħmel hija Ġesu ħal ħobs f'idejh, issa ġudot jieħu l-ħobs f'idejh. Int għandek tieħu ħajtek kollha f'idejk. B'lingwaġġ xi ftit skandaluż. Għax għandna il-ħobs għal-mejda jiġi msejjaħ ġismi u l-biku jiġi msejjaħ demju u skandalus. Amma ħana ġbarni nagħmluha konna loqsek żgħar meta bdejna niġġurqu disa ma' mami u dejjem ma mhux skandalus, ma huwa skandalus illi dan il-ħobs sejjaħ ġismi. Dan id-dem sejjaħ demmi. U int għandek tajt iva għal-realtà nifisha. Għax jgħid li r-realtà kollha hija l-preżenza tagħna. Ir-realtà ta' kollu li ġiet magħha. L-univers fiżiku bit-tbadija, demmija, ta' ħajtek u tad-dinja kollha. U int iva lill-istorja. L-istorja li tixilek tajt iva lil din ir-realtà li qiegħda f'idejk. Ħajtek. Imbagħad għandek tirringrazzja l-Alla. Eukaristeo. Il-kelma Eukaristeo bil-Grik tisser ringrazzjament. Hekk tisser Eukaristija. Thank you. Grazzi. Not high. Hekk il-kelma Eukaristija dik hija bil-Grik dik hija illi din tisser l-Alla li l-oriġini tal-ħajja tiegħek, l-oriġini tal-univers, u l-oriġini tal-ħolqien kollu, u l-oriġini tal-kollu li jeżisti. Inkluż il-mewt li hija parti mill-ħajja. Il-ġimgħa kellna esperjenzi traġiċi kontinwi. Aħna tifel tagħna tal-iskola tagħna form 1 kellhom inċidenti tal-ħadd u allura jittetgħu nagħtu u l-bużnana kienet ħdejh fl-ITU u dan tifel jgħid hemmhekk. Beda jipprova b'mod il-mod ir-rettur qali kull darba jibda jidħol fir-realtà ta' ommu wieħed. L-urmaġ li għandu, għandu ħakna, u nantu, jgħidej maħu, mitu. Traġika, tidħol fija, din hija l-istorja. Għada fl-għodu t-komandi funeral, għabel tijak, għanna maċur zanini, konna l-scouts xankien. Sejna l-funeral għandu nidritka fuq di tal-il-mister, tal-il-ħajja, l-mewt, mux il-mewt hija parti negattiva tagħha, jew il-mewt hija negazzjoni tal-ħajja, le, il-mewt hija parti integrali mill-esistenza tagħna. Dejjem kienet hekk ħalaq Alla, hekk kienet kellha dejjem kellha. We don't know how to accept it. U inti tgħid Alla grazzi ta' din ir-realtà kollha sħiħa, tal-ħajja sħiħa bil-mewt u anke l-aħmien wara kollox. Allura fit-tawra eukaristika tiġi mfakkara l-passjoni ta' Ġesu, il-mewt ta' Ġesu u l-qawmi ta' Ġesu. U inti dak il-ħin qed tagħmel x'inhi l-grazzi tiegħek. Att ta' għażla ta' gratitudni. Għażla tal-abbundanza, tal-apprezzament ta' dak Alla jew Ġesu li jidħol fik. U jgħallem u tibqax ċerti u inti.
problema tagħna li jien iċ-ċentru tal-univers. Għal jien iċ-ċentru il-prinċep dak li tal-univers. Ma għaffi insomma. You're my princess. Princess tal-bejt u tal-fija. You're the center, you're the most important person in the world. You're the center of the universe. U tiġi għall-Eukaristija u tiġi għallek nittixed iċ-ċentru. Nittixed iċ-ċentru. Għalla huwa ċentru u ċirkonferenza tiegħu hija l-univers. Kullu kien, kollox. Mbagħad għandna l-sin tal-ħobs, dak kien jissejjaħ l-Ewkaristija. Ma kienx jissejjaħ Qudisa, ma kienx jissejjaħ Qarina, ma kienx jissejjaħ Ewkaristija, kienet jissejjaħ sin tal-ħobs. Id-dixxifri ta' Emmaus niżlu u għarfuh fil-sin tal-ħobs. Dik il-terminu li tintuża. Inti tażel that you break your life, because this is your life in your hands. You break taqsam ħajtek u l-mawtek. Tina, itolbu ħuti jgħid il-qassis, s-nispegħara għamja għarri tal-għarri. Biex dan sakrifiċju tiegħi u tagħmlu. U jis-sakrifiċju tiegħi issa, il-sakrifiċju għalina u inti li rridu ninataw u ninqasmu u nidħlu u ninnata tħalli ħajtek tiġi maqsuma użata mingħajr ma toqgħod tipproteġi jew tiddefendi lilek innifsek. U għad tagħti lilek innifsek tiskopri il-verament tagħna. Dak suppostiġi fil-qudiem. Għalhekk tikkorreġi il-verament. X'inti tingħata tiġi hawnhekk biex tmut, dak is-sakrifiċċju tmut ma' Ġesu, u tiskopri min int vera li għasqabna d-dilek mal-kulturi tal-moħħok. Min int vera tiskopri għal-mod. Għalhekk Ġesu juża kliem bħal sakemm il-ħabba tal-qamħ ma tmutx tibqa' weħda. Imma tmut tagħmel ħafna frott. Il-qamħ midfun u l-għenek masur isiru il-ħobs maqsum u l-imbiti li jixtenek. Ekku konet, menx nodiħor, il-fera ħna l-Eukaristija li ħafna importanti għallura, l-Qudisa ġifi. Għalli ġu għaddalu għal-mod kif inti vera inti tagħmel di-trasformazzjoni s-seħ fil-ħajja tiegħek. Mbagħad għal-ħaġġut u għaddak li ġiġa semmejna, imbagħad tibqa' tomot dan il-misteru għal-kumplament ta' ħajtek. Ġal żewġ minuti però skondi tal-fekwiet sakemm il-kor jispiċċa jkantar. Tibqa' tomot dan il-misteru għal-kumplament ta' ħajja tiegħek. Il-verità divina tiġi magħrufa bil-parteċipazzjoni u fil-prattika. Mux bl-ħsieb jew diskussjoni jew termini, le, int għandek tieħol il-verità aktar minn il-verità. Ma għandna nisma' fuq. Aħna live lejn enlightenment. Kelma mistika, spirituali, użawilna xjenzati u sajħulu l-ismin enlightenment. U daw l-ilna tefawna l-Islam ċarban. To be enlightened is not by understanding, but by being there. Inti verament, tidħol verament, tieħol il-verità, mhux tirraġuna l-verità, mhux tifhimha il-verità. Għajdu l-għamek it-tfal skola. Konklużjoni, ċaqa. L-uniku raġuni għala m'għandekx Lui non ragioni.
issa jitlobna nagħmlu aħna. Dak li qed ngħidu hawnhekk. Dak li għamel Kristu, salib għal-fuq u laħaq s-sibt ġej bil-lejl niċċelebraw il-qawmin. Dak li għamel Kristu qed jitlobna nagħmluh aħna. Il-sakrifiċċju ta' Battizza mhux is-sakrifiċċju ta' Ġesu Kristu, huwa s-sakrifiċċju tiegħi issa. Tiegħi huwa s-sakrifiċċju. L-uniku darba raġuni għalfejn ma biex tipparteċipa fil-Palestina huwa jekk int m'intix lesta. Int m'intix lest illi tipprova tgħixha b'dan il-mod. Hekk biss bil-fiem bħala dikla tas-sakrifiċċju. Ġesu għamela darba dejjem aħna għandna l-għażla nipparteċipaw fiha. Naħabbu jien is-sakrifiċċju issa. Fil-qudisa jien is-sakrifiċċju. Sappoġġi li nifsi tal-sakrifiċċju. U m'hemmx sens tistaqsi ħaqek jew ma ħaqekx. Aktar staqsi. Jiena lest biex nipparteċipa fiha. Fil-qudisa tiġi ħadd tgħid rejt. Li għad faċin kollha, ma nafx għaliex tajjeb, jieqa faħseb fuq dar-raġuna. Jibda saqsi mistoqsija. Jien lest nipparteċipa f'dan il-mod. Li kbir parteċipazzjoni ta' din preżenza ta' dan sagrifiċċju, ta' din logħta ta' din sin ta' ħajti jien niġi trasformat u ma naħroġx minn dak il-bieb kif tħall. Kull darba. Kull Ewkaristija. X'hekk nifhmu sewx qed nagħmlu, jekk aħna onesti, probabbli ma kellna nirsu lejn il-ikla ħafna drabi minn ħajti, għaliex probabbli ma kellix l-intenzjoni jew ix-xewqa li nieħu nirringrazzja naqsam u nieħol u nibdel fih. Jekk jiena m'għandix l-istess ta' parteċipazzjoni, qed nitqarbel ħażin jekk jiena samaħol. U għandna fil-moħħ tal-enlightenment. U żgħar biex ngħidu taf li titqarbel ħażin, ma tilħaqx tqer. Mela l-mejda ċekkennija ċekkina. Il-mejda ġera ċekkennija għal min għamu. U t-tieni il-parteċipazzjoni tiegħek hija tiddependi biss minn kemm kapaċi tkun lest pur safi ħafna nies jikwidaw biex tal-evidenza u hekk tappella jikwidaw jekk għandhom xi taraw mitħarbi. Għaxarka, mux biss il-prezenza ta' Ġesu fil-Ewkaristija jgħal-Maġik, anka tal-Maġik. Irridu brajna, ġibnieħ ħasra tajba għabel kun nistatifla. Biex un fatta rezja, matwar il-qalbiet, kuftamx, kulli għal-moba nistatifnila, għal soġetan. Murrak, nibrutax. Iġi, titqarab il-ħazin, nifisser ma tidħolx f'din il-parteċipazzjoni sħiħa. M'għandix taqsam ma' nubek, m'għandix taqsam ma' qarriġ, m'għandix taqsam ma' ħaqekx, jew le. Għandix taqsam int lest li tiġi bħala mill-ilma, bħala mill-mek kbir il-ġdid, u tiġi u tħalli fil-preżenza ta' Alla titrasformak. Jekk iva titqarreb, jekk ma tridx, ma tafx nipparteċipa. Hija kwistjoni tafx tipparteċipa. Għalhekk preżenza. Għalhekk wara jlejla kien ringrazzjaw tal-non sabiħ li jamana minn ħafna fiduċi minn ħafna ħejl. Ma kien ħafna tqanżieħ imma daħħalna f'stereotipi illi lilna jfixkilna u fl-istess kien ikabbarna. Lilna l-ħawadna u fl-istess ħin id-dawwadna. Li lilna l-ċekkilna qudiemek. U fl-istess ħin jagħmilna
nagparte ci pa offrire. Non sido da poter con me, non sido